Il-bulettin prinċipali ta' 1 tas-7:09 ta' filgħaxija huwa segwit id-doppju mill-aħbarijiet tan-nett. Dan jirriżulta minn stħarriġ tal-Awtorità tax-Xandir li sar f'Ġunju li għadda u li ġie ppubblikat l-erba'. Fuq medda ta' ġimgħa One News ikollu udjenza ta' iżjed minn 436,000 dan filwaqt li l-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista għandu udjenza ta' ftit iżjed minn 245,000. B'hekk id-differenza fl-udjenza bejn iż-żewġ bulettini taż-żewġ stazzjonijiet hija ta' kważi id-doppju, kważi 191,000. Mill-istħarriġ tal-Awtorità tax-Xandir ħareġ ukoll li l-udjenza ta' One News tlaħħaq kważi 84,000 fil-jum tal-ħamis. Dan filwaqt l-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista jaqqad biss 43,000 telespettatur. Intant fil-jum tal-erba' One News għandu udjenza b'saħħitha wkoll li tammonta għal iżjed minn 80,000 persuna. Hawn ukoll l-udjenza ta' One hija id-doppju ta' dik ta' Net News. Sinifikattiv ukoll huwa il-fatt li l-istħarriġ li sar f'Ġunju irrikonoxxa lil Lickerish bħala l-iktar programm popolari f'pajjiżna meta tneħħi l-aħbarijiet. Programm televiżiv ieħor ta' One li semma fost l-iktar programmi popolari huwa Pjazza, ippreżentat minn Karl Stanjo Navarra. Hemm bġranet fost il-ġimgħa meta l-udjenza ta' One tħabbata ma' dik tal-Istazzjon Nazzjonali bid-differenza f'dik li tissejjaħ Percentage Average Audience tkun waħda minima. Huwa fit-tmiem il-ġimgħa li din id-differenza tidher iktar evidenti. L-istħarriġ juri l-aħbarijiet ta' One huma segwiti minn kwart ta' dawk li wieġbu għal dan l-istħarriġ. Dan filwaqt l-aħbarijiet tan-nett huma segwiti minn 11.4%. Minn dan l-istħarriġ ħareġ ukoll kif l-iżjed sors preferut tal-aħbarijiet huwa it-televiżjoni b'dan il-aħħaq kważi 45%. Anke One Radio baqa' fost l-iktar stazzjonijiet popolari tar-radju. B'diversi stazzjonijiet tar-radju jiksbu riżultati qrib ta' xulxin. Sibt il-punt ippreżentat minn Manuel Mikallef huwa l-iktar programm ta' diskussjoni segwit minn radijiet kollha b'udjenzi li jiksbu bil-kbir lil dawk ta' stazzjonijiet oħra. Dan jisboq ukoll il-maġġoranza tal-udjenzi li jkollhom stazzjonijiet tar-radju oħra matul il-ġimgħa. One Radio għandu l-ikbar udjenza medja f'erba' ġimgħat tal-ġimgħa li huma it-tnejn, it-tlieta, il-ħamis u s-sibt.